Il-Qlejgħa fir-Rabat mhix ix-xogħol ta' riġenerazzjoni u tisbiħ mal-wied kollu. Fost il-proġetti hemm pont li se jgħaqqad triq għall-Imtarfa mal-wied. Dan il-pont li se jsir permezz ta' investiment ta' 150,000 euro huwa mistenni jitlesta u jinfetaħ għall-pubbliku sal-aħħar ta' din is-sena. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg spjega li l-proġett ta' riġenerazzjoni ta' Il-Qlejgħa li qed isir b'investiment ta' 5 miljun euro se jagħti ħajja ġdida lil dan il-post tant imfittex. Apparti allura x-xogħol li qed isir biex jitħammel jitnaddaf u dan il-post jerġa' jara l-ilma għaddej mill-korsija naturali tiegħu bħala Ministeru aħna qegħdin nassistu bit-toroq tal-madwar. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Pardi sostna li l-fondi Ewropej se jkunu kruċjali għat-tisbieħ ta' dan il-post. Se jkun qed jibbenefika minn madwar 5 miljun euro fondi Ewropej. Dan huwa proġett illi se jkun qed jagħti ħajja mill-ġdid il dan il-wied, huwa proġett li għandu miri speċifiċi mhux banqas illi naraw li jkollna aktar konservazzjoni ta' ilma kif ukoll restawr ta' strutturi li għandhom valur storiku kbir hawnhekk ġewwa Il-Qlejgħa. Intant il-Ministru għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma FARRUGIA sostna li dan il-proġett se jkun l-ewwel proġett tat-tip tiegħu fuq Il-Qlejgħa f'aktar minn 20 sena. Il-proġett se jinkludi tneħħija ta' speċi ta' pjanti invażivi, tindif ġenerali tiswija ta' ħitan, kif ukoll il-konservazzjoni tal-ilma tax-xita. L-ilma tax-xita illi gawdu minnu meta jinżamm ġewwa dawn iċ-Chadwick Lakes il-bdiewa u anka illi jinżel l-isfel fil-qiegħ ta' Chadwick Lakes u jinżel bħala underground water. Fl-aħħar mill-aħħar ħajkun igawdu l-familji Maltin u Għawċin.